Konferenza tal-aħbarijiet ħabbar kif minħabba tbassir ta' temp għal ġranet li ġejjin, il-ftuħ uffiċjali tal-Euro Pride se jkun qed isir fil-Malta Affairs and Convention Center l-MFCC f'Taqali. Dan minħabba li għall-ewwel ġurnata ta' dan l-avveniment internazzjonali nhar is-7 ta' Settembru qed tiġi imbassra x-xita. Oriġinarjament il-ftuħ ta' din iċ-ċelebrazzjoni ta' mħabba u inklużjoni kien mistenni jittella fi Pjazza Tritoni. Il-President ta' Allied Rainbow Communities Marija Zoppardi stqarret kif it-temmur se jkun qed iwaqqaf fil-preparamenti li ilhom għaddejjin sew għall-akbar dimostrazzjoni favur il-komunità LGBTIQ+ fl-Ewropa. Zoppardi ħeġġet lil min għadu ma bukjax biex jattendi għal ftuħ uffiċjali u l-after party li jidħul għalihom u bxejn biex jagħmel dan mill-aktar fis possibbli permezz ta' sit showshappening.com. Fil-fatt, is-serata ta' 7 ta' Settembru se tkun waħda mimlija divertiment u ċelebrazzjonijiet b'isem ta' bosta artisti lokali. Għall-okkażjoni ntlaħaq ftehim biex ikun hemm servizz speċjali ta' trasport pubbliku ħalli kulħadd ikollu aċċess effiċjenti lejn l-MFCC. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg spjegat kif dawn il-miżuri qegħdin jittieħdu fl-interess tas-saħħa u s-sigurtà ta' kull min se jattendi għal dawn l-avvenimenti. Dan mhux se jxekkel xejn miċ-ċelebrazzjonijiet li għandna preparati għaliex huwa mument storiku għal pajjiżna illi ser nospitaw id-29 edizzjoni tal-Euro Pride. Din ser tkun ċelebrazzjoni ta' mħabba fejn se nfakru il-kisbiet li għamilna bħala poplu bħala gvern iżda fil-waqt li nużaw din l-opportunità sabiex nagħtu aktar vuċi lill-komunità u nassiguraw li nkomplu nħottu il-ħitan tal-preġudizzji illi għadhom jeżistu fis-soċjetà tagħna. Buttigieg innotat kif il-Pride March Foundation nhar is-Sibt li ġej 9 ta' Settembru se jkun qed isir b'mod normali kif kien ikkomunikat fil-ġranet li għaddew. Dan fil-waqt li l-Pride Village fi Pjazza Tritoni l-Belt Valletta se jkun qed jittella mit-12 ta' Settembru u se jkun qed jospita diversi diskussjonijiet fuq temi varji mir-relazzjonijiet sa dawk li jitrattaw ir-reliġjon. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg ikkundannat l-att vandalu li seħħ fi Pjazza Kastilja fuq parti mill-promozzjoni ta' dan l-avveniment. Nikkundannawh bl-aktar mod sħiħ għaliex turi biċ-ċar kemm għandna bżonn edukaw sabiex nassiguraw li jkollna ugwaljanza fil-ħajja ta' kuljum. Jiġifieri l-fatt li kellna dak l-att vandalu mhux se jxekkel xejn mill-messaġġ li dejjem ħanibqgħu nagħtu b'mod konsistenti li l-ugwaljanza hija għal kulħadd u xejn mhux se iwaqqafna milli naħdmu għal dak l-an.